Sinjuri u fostna l-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista, Dr. Robert Abela. Nirringrazzjawkom tal-li inżiltu hawnhekk ġewwa San Pawl il-Baħar għall-aħħar edizzjoni ta' Awla fil-Pjazza. Il-programm favorit tagħkom li ġie fil-pjazza jiltaqa' magħkom u jisma' dak li tridu tgħidulna biex niddiskutu suġġetti dwar dan il-kampanja elettorali. Ħanibdew bi promo qasir u nidħlu lura u nibdew id-diskussjoni. Partit Laburista has a vision, a green vision. Because quality of life is not just about growth. We want cities that can breathe and communities that can thrive. How? We are reimagining our built-up areas to create a network of gardens and parks, so you are never more than 10 minutes away from a green space, to return central spaces to you. So, here's our plan. More public parks, more open spaces, pedestrianized zones in every locality, urban green reclamation projects, tunnels for traffic, gardens with underground parking. 700 million euro. 100 million euro each year for the next 7 years. For what? Afforestation projects. The island's first geological park. For our first high-end garden city. To eliminate the impact of some of our worst traffic hotspots. For who? For you. The future is green. The future is bright. The future for Malta. Together. Share our vision. Grazzi tal-li oġobkom tinaqdu nagħna il-lejla. U ma nistax nibda l-programm tagħna mingħajr kif nagħmlu s-soltu ngħid hello u grazzi ħafna tal-li oġobkom tkunu magħna lil panel ta' diskussjoni tagħna. Nibdew b'wiċċ familjari kif tħares lejk Narsi, kulħadd jitbissem qisu. Għal raġunijiet it-tajbin ovvjament. Narsi Kalamatta, artist. Ħdej Narsi għandi l-pjaċir li nilqa' lil-Dr. John Baptist Gauci li huwa rappreżentant tal-Għaqda Nazzjonali Każini tal-Banda. Grazzi, Dr. John Baptist. Persuna li naf snin twal mill-iskola, però llum ukoll imprenditur, għandu l-business tiegħu u jmexxih. Għandi lil Tiziano Kassar. Grazzi Tiziano. U dej Tiziano għandu wkoll konsulent fil-qasam soċjali għandi lil Jake Azzopardi. Grazzi Jake tal-li oġbok tkun magħna fil-panel. La qegħdin fit-12 distret nonqos jekk ma nibdiex milli nippreżenta wkoll il-kandidati fuq il-lista tal-Partit Laburista f'dan id-distret. Nibdew minn Anthony Agius De Celis. Jonathan Attard. Joseph Matthew Attard. Romilda Baldacchino Zarb. Clayton Bartolo. Evarist Bartolo li ma setax ikun magħna minħabba impenji oħra li għandhom xaqsmu mal-kampanja elettorali. Naomi Kakija. Michael Farrugia. Damien Spiteri. Kenneth Spiteri u Dario Vella. Qabel ma nibdew diskussjoni mal-panel, ovvjament nirringrazzjak Prim Ministru tal-li reġa' oġbok tkun magħna f'din il-tinda tagħna. Grazzi ħafna dejjem ikun pjaċir li nisimgħuk u tkellimna iktar u nitalmu iktar dwar il-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Irrid nibda minn waħda mill-miżuri ewlenin li semmejt li hija ż-żieda fil-pensjoni. Però x'hemm iktar inizjattivi għall-anzjani tagħna sabiex ikollhom aktar servizzi aħjar, però fl-istess ħin insaħħu l-anzjanità attiva. L-ewwel nett meta titkellem fuq il-pensjonanti bħal kull ħaġa oħra fit-tmexxija. Irid ikollok track record illi jagħti prova ta' dak li inti kapaċi tagħmel u tali tkun seżżomm kelmtek. U aħna fil-qasam tal-pensjonijiet mhux biss fl-2017 għamilna manifest elettorali u fih tajna l-kelma tagħna, imma meta ġejna l-implementazzjoni, saħansitra tajna iżjed minn dak li konna wedna fil-manifest. Mela dak it-track record tagħna.
U nitilqu minn dak il-punt li n-nies magħna jafu fejn qegħdin. Jekk tajna kelma, in-nies jafu li se nżommuha. Hemm elf proposta u n-nies jafu li se nimxu magħhom u li se nżommuhom. Mbagħad qed ngħidu b'mod speċifiku fuq il-qasam tal-pensjonijiet. Żieda ta' mill-anqas 15 euro fil-ġimgħa fuq iż-żidiet li diġà tajna li se nkunu qegħdin indaħlu għal introduċuha fil-leġislatura li jmiss jekk il-poplu jagħtina l-fiduċja tiegħu. Insemmi il-proposta ta' mediċini b'xejn għall-anzjani tagħna, mhux biss qed nagħmlu dil-proposta, imma se nkunu qegħdin iwessaw iżjed il-formularju, jiġifieri il-mediċini li llum hemm fuq il-formularju se nkunu wessaw il-lista se nkunu qegħdin iwessaw il-lista ta' dak il-mediċini illi jeżistu llum. Imma mbagħad waħda minn dak li tisma' mill-anzjani li spiss niltaqa' magħhom anke ġewwa djarhom hija li jgħidulek aħna kemm nixtiequ nibqgħu ngħixu ġewwa d-dar tagħna. U dik tifhem illi hija x-xewqa ta' kull pensjonant. Dil-ġimgħa ħadd pjaċir żort aktar djar ta' nies u tieħu pjaċir meta tara pensjonanti fost oħrajn u ħaddiema wkoll illi jgħidulek kemm ħadu pjaċir biċ-ċekkijiet illi rċevew, min irċevihom illum, min irċevihom il-bieraħ, min irċevihom fil-ġurnata ta' qabel, u tara kemm dawn iċ-ċekkijiet kienu importanti. L-ewwel nett it-tax refund hija xi ħaġa li aħna qegħdin nagħtu ta' kull sena. Imma mbagħad iċ-ċekk addizzjonali ta' stimolu tara kemm kien kruċjali li jintbagħat issa. Issa ħadd ieħor qed jgħidilna politika tal-gimmicks u qed jgħidulna illi biraħ kelli dibattitu mal-kap tal-oppożizzjoni u qal eżempju ta' governanza ħażina dan għax batna iċ-ċekkijiet. Imma jekk iċ-ċekkijiet kien hemm bżonn li jibgħatu issa f'dan il-mument partikolari, allura aħna ma nagħmlux bħalhom dejjem jipposponu u ma jgħinu qatt lin-nies. L-għajnuna kienet meħtieġ issa u tajnija issa. U għalhekk lura għal dak li tkellmu miegħi l-anzjani dwar x'jixtiequ huma li jibqgħu kemm jista' jkun jgħixu fil-komunità. U kif se nkunu qed nindirizzaw dak il-bżonn, dik il-ħtieġa sabiex aktar anzjani jistgħu jibqgħu jgħixu fid-dar fejn trabbew, kif jixtieq kulħadd naturalment. Bħalissa għandna diġà għotja li tingħata l-persuni ta' aktar minn 75 sena, dik l-għotja jekk li nagħtaw il-fiduċja se nkunu nżiduha b'200 euro oħra. Dik hija waħda mill-proposti li għandna fil-manifest. Imbagħad inizjattiva oħra li konna għamilna li konna introduċejna żmien ilu kienet dik illi l-anzjani jistgħu jażlu l-helper of their choice li jassistihom fir-residenza tagħhom. Hemmhekk konna diġà nagħtu għotja li hija b'saħħitha ħafna ta' 7,000 euro biex dawk l-anzjani jkunu jistgħu jimpjegaw magħhom lil dan il-carer. Dik l-għotja issa biex ninċentivaw aktar dan is-servizz se nkunu qegħdin inżiduha biex tilħaq il-paga minima nazzjonali. Mela hemmhekk ukoll miżura oħra li hija b'saħħitha. Imma fuq kollox imbagħad għax sabiħ illi inti żżid dak il-miżuri, imma mbagħad differenti ħafna mill-proposti tal-oppożizzjoni dal-wediet ma jiġux b'ħafna termini u kondizzjonijiet magħhom. Jekk taraw il-manifest elettorali tal-oppożizzjoni, kull proposta li għandhom fiha magħha jew il-jekk, jew l-imma, jew il-forsi. Magħna taf li dik hija miżura ċara, jekk ninataw il-fiduċja fis-26 ta' Marzu, dik il-miżura se tkun qiegħda tiġi implementata b'mod mill-aktar ċar kif inhi miktuba. Imbagħad x'qegħdin naraw ukoll. It-titjib fis-servizz li ġie offrut fid-djar tal-anzjani dak se nibqgħu naħdmu fuq għaliex ikollok realtajiet imbagħad ukoll li minkejja li bħala stat nagħmlu minn kollox biex l-anzjani tagħna jibqgħu jgħixu fil-komunità, jaf imbagħad ikollok ċirkostanzi fil-ħajja illi tagħmel x'tagħmel dak ma jkunx aktar possibbli. U għalhekk l-importanza li nibqgħu ninvestu fit-titjib tas-servizz li qed jingħata fid-djar tal-anzjani u li naraw ukoll li jkollna aktar djar tal-anzjani illi ikunu qegħdin jinbnew. Imma mbagħad suġġett ieħor illi xtaqt nitkellem dwaru magħkom illejla huwa dak tad-dimensja. Issa id-dimensja mhijiex kundizzjoni li tolqot lill-anzjani biss, u dak xtaqt li jkun il-punt ta' tluq. Meta ma nitkellem ma' esperti fis-settur tara li din hija kundizzjoni li tista' tolqot anke fetajiet iżgħar. Taċċentwa ruħha wkoll fl-anzjanità. U hemmhekk li qed naraw illi ikollna
direttorat illi jkun inkarigat speċifikatament minn dan il-qasam tad-dimensja li l-funzjonijiet tiegħu jkunu illi jmexxi l-qudiem l-istrateġija tal-gvern li għandna f'dan il-qasam u qasam illi u qed nitkellem hawnhekk imbagħad fuq il-kura tas-saħħa mentali kruċjali li jkun wieħed mill-prijoritajiet illi aħna naħdmu fuqu. Għaliex meta nitkellmu fuq il-kwalità tal-ħajja, l-attenzjoni li rridu nagħtu lis-saħħa mentali definittivament trid tkun fil-prijorità tagħna. Saħħa fiżika, saħħa mentali, u hemmhekk fejn verament nistgħu nitkellmu iva dwar il-futur u dwar il-kwalità ta' ħajja tan-nies tagħna. Imma wkoll dal-direttorat li qed nitkellem dwaru irrid ukoll iservi bħala punt ta' referenza għal pazjenti li jbatu mid-dimensja kif ukoll għal membri tal-familja tagħhom. U għalhekk li nemmen li dan id-direttorat se jkun punt ieħor fl-istrateġija nazzjonali tagħna dwar id-dimensja fejn se nkunu verament b'mod konkret u tanġibli qegħdin insaħħu din l-istrateġija tagħna. Mbagħad qed naraw żewġ linji oħra li rridu mmorru fihom f'din l-istrateġija. L-ewwel wieħed illi nagħtu kura jew terapija aħjar speċjalizzata ġewwa d-dar tal-individwu u wkoll nżidu id-day centers, iċ-ċentri ta' matul il-jum fejn tingħata terapija u bekk inkunu nistgħu kemm jista' jkun possibbli pazjenti li jbatu mid-dimensja ikunu jistgħu jibqgħu jgħixu ġewwa il-komunità. Dan kollu ma nagħmluh għaliex aħna lina kull settur tas-soċjetà tagħna huwa importanti. U meta nitkellem mal-pensjonanti tagħna, sa dalgħodu kont qiegħed fi żjara ġewwa Birzebbuġa, kont qed nitkellem ma' diversi pensjonanti u kollha japprezzaw kemm dan il-gvern ħadem tajjeb fil-qasam tal-pensjonijiet. U bil-fors għax meta titkellem dwar kwalità tal-ħajja u t-titjib tal-kwalità tal-ħajja, irridu nifhmu illi t-titjib u t-tisħiħ tal-pensjonijiet tagħna huwa parti integrali minn dak it-titjib fil-kwalità tal-ħajja li l-pensjonant jista' jgħix ħajja komda li jkollu biżżejjed biex jixtri mediċini li għandu bżonn. U għalhekk imbagħad naqqat magħha dik il-proposta li bdejt biha li l-anzjani nagħtuhom il-mediċini b'xejn biex inħallulhom iżjed flus fil-but. U għalhekk li Malta taħseb fil-ġenerazzjonijiet kollha tagħha. Grazzi Prim Ministru. Jaqtalek nifsek il-Prim Ministru bil-miżuri kollha li jsemmi u grazzi ħafna ta' dan ix-xogħol kollu li qed tagħmel. Narsi, ħanibda bik, ma nistax kun fuq il-panel u ma nibdix bik. Grazzi ħafna tal-li l-qajdi l-istedina u ma nistax inħares lejk Narsi u ma nagħtix ma ngħidx kemmtejn fuq iż-żewġ telfiet li t-teatru u l-letteratura Maltija kellha din il-ġimgħa nsellmu l-memorja ta' Carmen Azzopardi u Mario Azzopardi li kienu fulkri għal daw l-aħħar snin għat-teatru u għal-letteratura, telfa kbira. Narsi, inti attur għal ħafna snin, pero l-lum mux qed ngħid sigrit, int pensjonant ukoll. Fid-dinja tal-lum, f'Malta li qed tgħixinu, x'inhuma l-opportunitajiet li qed issib f'Malta bħala attur, artist, imma wkoll pensjonant? Qatt qabel illum ma kellna opportunitajiet daqshekk. U aħna ta' tbissima li nibdew il-ġurnata bit-tbissima di ma tiġix minn xejn, tiġi minn ħafna ħidma biex inti titgħallem kull filgħodu. Jien inqum filgħodu u nistudja. U neqpa d-dej sa bil-lejl fuq il-television infittex dak li jallimni. X'jallimni? Dak kollu li hu arti u kultura. Illa li xinti meta tisma' biċċa mużika li tferħek, jaqbiżlek id-dmuħ, trid tisfen, trid tħossok ferħan. Imma dana min jifhem fil-mużika biss, le. Meta tara Caravaggio, tpinġija, sabiħa, int entużjażma ruħek. Aħna fil-knejjes tagħna għandna ħafna arti sabiħa, irridu nagħlmu l-tfal illi jsiru jħobbu dak kollu li hu sabiħ. Kemm kien kif tajt storja fuq il-palk, fuq it-television,
kemm kien jekk qed tisma' biċċa mużika, jekk qed tara film, kif tiddiskutih, kif tuħu pjaċir biex tara film. Mela aħna l-ħin kollu inħarsu għaw u qed nara l-color scheme, jien nara kemm jaqblu dawk u jaqbel, qed nieħu pjaċir. Daqs ħaddieħor u ftit iżjed għax nafna prezza il-color scheme. Aħna x-xjuħ irridu nagħlmu l-żżar illi hemm ħafna affarijiet sbieħ u qatt qabda żmien ma kien hemm skejjel tad-drama tal-gvern, privati, volontari fil-parroċċi, fuq il-mużika, skola tal-mużika, il-kazini tal-mużika, tal-banet, il-ħin kollu jgħal għanna skejjel tal-mużika iżjed mill-li għandhom l-Awstrija arras. Tifhem, mela ek tridu tkunu ferħanin f'ħajjitkom, ħobbu dak li hu sabiħ. Najsi, inti m'intix biss fid-dinja tat-teatru però wkoll tal-films. X'differenza rajt f'dawn l-aħħar snin fl-industrija tal-films Maltija? Differenza kbira. Jien fi żmieni meta qed immexxi il-film facilities ma kenniex film commissioner. Biżmien dejjem inżidu xi ħaġa, inżidu, wasanna f'waqt fej tant qed idarruna illi dak li nixtiequ ituwunna, illi issa għadha kif ħabbarna 2 miljuni biex nagħmlu il-films mill-Maltin għal Maltin. Dixi tfisser, fil-ġurnata tal-lum, inti biex tkun litterat, mhix tkun taf taqra u tikteb, trid tkun taf tuża t-telefon u tagħmel film. Għandi t-tfal tat-tifel tiegħi jgħixu l-Amerika, 10 snin għamlu film daw kitbuh bis-suġġett, irreċtaħ, ġibdu, editjawh, u morruħ fiċ-ċinema l-iskola marru kollha ħajaraw il-films ta' xulxin. U mbagħad jiddiskutu għaliex għamlu l-films. Mela di iċ-ċinema huwa parti mhux mill-kultura biss, mill-edukazzjoni tagħna li aħna biex inżidu l-communication bejnietna inkunu nistgħu biex inferraħ l-Tsija Mary li toqgħod Melbourne nibatilha biċċa film jiena u hemm inkunu qed inħobbu l-xulxin żgur bil-għodda tal-films li qed itienna il-gvern għax qed iħeġġeġ lil min jaf jagħmel il-films biex jagħmel il-films għal Maltin u sa jkun hemm biżżejjed għax kemm hawn Maltin professjonali li ikunu producer ta' film jew direttur ta' film. M'hawnx mija, right? Issa, aktar ma jgħaddi żmien, nispera li jiżdiedu aktar il-flus ħalli flimkien ngħinu l-xulxin biex nagħmlu il-repertorju tal-films Maltin li barra nibqgħu ngawduhom aħna fis-snin, nuruhom barra minn Malta, ħanuruhom x'niswew. Grazzi Najsi, grazzi ħafna tal-intervent tiegħek. Dr. John Baptist Gauci, qiegħed hawnhekk fisem id-dinja tal-festi. Ovvjament rappreżentant tal-Aqda Nazzjonali Każini tal-Banda. Ingħatajtu bħala Każini ħafna għajnuna finanzjarja meta l-iktar li kellkom bżonn. Forsi l-iktar mumenti diffiċli għalikom meta il-festi ma setgħux isiru. Kif rajta din l-għajnuna? Kemm kienet ta' għajnuna għalikom? Ekku, l-ewwel ħaġa nsellmilkom, l-għajnuna li ta' il-gvern, l-laqdiet tal-banda b'mod partikolari u l-settur tal-volontarjat, laqdiet volontari b'mod iktar wiesa, kienet ta' għajnuna kbira f'pandemija fejn għamilna mhux ġranet jew ġimgħat imma xhur bil-bibien magħluqa, fin-nuqqas ta' din l-għajnuna konna probabbilment nibqgħu bil-bibien magħluqa għalla vorja stajna niftħu.
Kien hemm diversi għajnuniet li tal-gvern lis-settur tal-volontarjat, ta' min wieħed forsi jsemmi l-Emergency Fund, il-Voluntary Organizations Project Scheme, li dawk kienu immirati għal laqdiet volontarji b'mod partikolari f'dan iż-żmien tal-pandemija. Imma ninnota wkoll bi pjaċir li l-iskemi l-oħra li kienu hemm qabel pandemija baqgħu jiftħu u il-fondi li kienu allokati għalihom ma naqsux, anzi xi minn daqqiet żdiedu wkoll. Fosthom nista' nsemmi l-fondi li jkunu amministrati mill-Aġenzija Żgħażagħ pereżempju b'mod partikolari għat-tagħlim tal-mużika fil-Gażini tal-Banda. Insemmi il-fondi amministrati mill-Kunsill Malti għall-Arti li jista' jibbenefika minnhom kull għaqda volontarja, imma ovvjament la hemm għaqdiet kulturali bħal huma l-għaqdiet tal-mużika, dawk huma ammirati wkoll nistgħu nieħdu minnhom ukoll. Barra minn dawk hemm skemi oħra li jkunu miftuħin għal laqdiet volontarji b'mod ġenerali. Ħafna minnhom amministrati mill-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat. Barra minn dawk l-Għaqda Nazzjonali Gażini tal-Banda tamministra wkoll fondi in kollaborazzjoni mal-Aġenzija Żgħażagħ u mal-Kunsill Malti li dawk huma ammirati speċifikament għal Gażini tal-Banda. Dawn il-fondi kienu ta' għajnuna kbira qabel il-pandemija, waqt il-pandemija u jibqgħu anka wara l-pandemija. Għax fil-waqt li aħna lantana u li nsaħħu l-volontarjat, ċertu spejjeż jekk ma jkollniex minn fejn ħalsuhom ta' xejn ikollna n-nies li lesti jagħmlu x-xogħol. L-ispejjeż hemm qegħdin. Bil-pandemija dħul naqas biex ma ngħidx spiċċa kważi għal kollox, festi ma sarux. Attivitajiet oħra li konna norganizzaw fundraising jew attivitajiet oħra kulturali, dawk pratikament spiċċaw fix-xejn. Ġifieri imnalla kellha tkun din l-għajnuna li ingħatajna. U kif nista' ma nsaqsikx dwar l-aħbar li kellkom ftit tal-ġimgħat ilu li iva ħajerġgħu jsiru l-festi. Intom kif ħadtu għad l-aħbar? Ovvjament ħadniha b'entużjażmu kbir. Kien ilna nistennew dan il-mument għall-aħħar sentejn. Meta sfortunatament ma stanix nagħmlu mod ieħor ħlief li nikkanċellaw il-festi tagħna. Ta' min wieħed isemmi li l-festi huma il-bennina tal-kultura Maltija, tant li anka ikunu konsidrati biex ikunu rikonoxxuti mill-UNESCO bħala wirt intangibbli tad-dinja. Jiġifieri dawn il-festi nuqqas tagħhom inħass u nħass sew. Sfortunatament hawn tfal illi pratikament qas jafu x'inhi festa. Aħseb wara kemm jafu x'inhi banda. Tant illi l-parteċipazzjoni tal-banda pratikament intfiet ma baqgħetx teżisti. Fil-waqt li kuntenti ħafna illi dawn il-festi ħarġa jibdew, ovvjament id-diffikultajiet kienu hemm qabel u diffikultajiet huma kbar issa wkoll. Waħda mill-iktar problemi li qed niltaqgħu magħha hija n-nuqqas ta' bandisti. Wara sentejn bil-Gażini daqqa miftuħin daqqa magħluqin, in-nies bla ma trid sabet alternattivi oħra għal dak li kienet tagħmel. Forsi kien hemm min biret, forsi kien hemm min sab delizzju ieħor u bir-raġun. Allura kemm il-xogħol, kemm in-nies li jagħtu xogħol volontarju naqas, kif ukoll il-bandisti. U din qed tinħass u l-Għaqda Nazzjonali Gażini tal-Banda hija konxja ħafna ta' dan. U għalhekk qed ninvestu fi proġett ġdid fejn ħankunu qegħdin naraw kif it-tagħlim tal-mużika fil-iskejjel tal-Gażini tal-Banda jissaħħaħ. Jissaħħaħ għal diversi raġunijiet. L-ewwel ħaġa biex jiggwadanjaw it-tfal tagħna stess b'livell ta' edukazzjoni ogħla u aħjar. Biex jiggwadanjaw il-Gażini
billi jżidu ovvjament il-bandisti u jigwadanja wkoll il-pajjiż b'mod ġenerali. Jiġifieri minn hawnhekk qed nagħmlu appell biex kull min rid jersaq lejl festillum bl-appell tiegħek jerġa' jiġi viċin din it-tradizzjoni tagħna. Grazzi, Dr. John Baptist Gawci. Ħanaddu għall-ewwel intervent li għandna minn kandidat illum magħna ġo Tinda, naddu għal Joe Sammut, fidejk Joe. Grazzi. Huwa pjaċir tiegħi llejla li nkun hawn foskom ġewwa San Pawl il-Baħar u nirringrazzjakom ilkoll kostitwenti ċittadini San Pawl il-Baħar li joġobkom tattendu għal din l-attività minkejja l-maltempli għaddej bħalissa u li għaddej minnu bħala pajjiż. Ninsabu għaddejjin minn perjodu fejn fl-opinjoni tiegħi huwa interessanti ħafna fl-istorja ta' pajjiżna. Huwa perjodu illi għaddejjin sfidi madwar id-dinja, affaċċajna pandemija, pajjiżna kien wieħed mill-pajjiżi li rnexxielu jaffaċċjaw joħroġ minna b'suċċess. Qegħdin naffaċċjaw il-gwerra li għandna fl-Ukranja li hija gwerra li tista' tħalli impatt b'mod dirett jew indirett fuq il-ħajja ta' kulħadd, però huma kollha sfidi li kważi huma ta' natura amministrattiva, politika li jħossibha direttament il-gvern. Hemm mbagħad sfidi ikbar li irnexxielu il-pajjiż illum il-ġurnata jagħmel dik il-qabża fejn fl-opinjoni tiegħi l-ebda pajjiż barrani ma jista' jħares lejn Malta, jħares lejha l-isfel. U dan rajnieh fil-mod kif diġà indikajt kif pajjiżna irnexxielu jammistra u joħroġ mill-problemi tal-pandemija, mhux biss imma anke jaffaċċja u jipprepara għal l-ekonomija tal-pajjiż wara din il-pandemija, perjodu li żgur ħajkun hemm opportunitajiet u pajjiżna lesta lihom. Huwa proprju dan illi il-budget huwa proprju dan illi il-programm elettorali tal-Partit Laburista qiegħed jindirizza. Indirizzjahom permezz ta' 1000 punt u fl-opinjoni tiegħi huma 1000 punt viżjoni għal futur. Personali li iktar li laqtuni huma tnejn partikolari, dak li jirrigwardja l-ambjent u dak li jirrigwardja l-qasam ekonomiku. Fir-rigward tal-qasam ekonomiku sar dak il-pass li kellu jsir bi preparazzjoni għal sitwazzjoni li ħadd tkun qed torqod il-pajjiżna fejn tidħol it-taxxa tal-corporate business. Minn 35 għal corporate business sa titniżel 25 u din hija qabża importanti għalina fid-dawl tal-taxxa li ħad tiġi imposta b'mod globali ta' 15% li ħad tkun xi ħaġa li qed taffettwana ir-rata tagħna ta' 5% fir-rigward ta' kumpaniji li jiftħu hawn Malta. Però ħad tkun xi ħaġa li tindirizza allura l-investiment ħad tagħti nifs kbir, nifs qawwi li l-kumpaniji f'dan is-settur sabiex jinvestu aktar flus fil-kumpaniji tagħhom u fl-impjegati tagħhom. B'hekk qegħdin nassiguraw li jkollna ekonomija iktar b'saħħitha biex tagħmel tajjeb għalfejn aħna jista' jkollna nuqqas. U huwa dan il-ġest, l-unur tagħna bħala Maltin li għandna nimbuttaw huwa settur li rrid l-intervent tal-gvern u kienet aħbar tajba da parti tal-Prim Ministru, Dr. Abela, meta ħajindirizza l-problema tal-ftuħ tal-accounts tal-banek propju sabiex nkun nistgħu nġibu aktar investiment f'pajjiżna. Kwantu l-ambjent, bla dubju ta' xejn kif deret fil-feature, l-idea tal-green spaces ġuċ-ċentri tagħna tal-villaġġi hija idea brillanti għax sa tagħti iktar nifs sew il-lokalità lin-negozju il daw kollha. Ma nistax hawnhekk allura ma nsemmix l-aħħar kumment li ħafna qegħdin jinsistu dwaru fejn tidħol il-kaċċa u l-insib. Huwa tradizzjoni u namur tal-qalb ta' vera minoranza, però huwa importanti li kulħadd iġib quddiem għajnejh illi kien gvern nazzjonalista li daħaq bid-dilettanti u mhux issa jiġi jipprova jilaba tal-paledin qisu hija xi ħtija tal-Partit Laburista ta' Gvern Laburista jekk din it-tradizzjoni dan in-namur qiegħed jiġi medet. U iva dan huwa sinjal ta' gvern li jisma', ta' gvern li jikkunsidra il-karbit ta' ċittadini kollha bħalma rajna f'diversazzjonijiet li ħa. Grazzi u nawgura l-kulħadd. Grazzi ħafna lill-kandidat tal-Partit Laburista Joe Sammut, grazzi Joe Prim Ministru, ħanerġa' ndur għandek. Qegħdin f'San Pawl il-Baħar. Ma nistax ma nagħmilx mistoqsija relatata mat-turiżmu.
settur li għala daqqa kbira mill-pandemija ma nistgħux ngħidu anka bl-eluq tal-ajruport tal-ftit żmien. Jiġifieri kien moment diffiċli għal dawk kollha li qegħdin f'dan is-settur. Il-manifest tal-Partit Laburista, kif se jindirizza il-problemi forsi li għandhom dawk li jaħdmu f'dan is-settur? Kif għattajjeb inti Luk, waħda mill-iktar deċiżjonijiet ibsin li kellna nieħdu f'Marzu tal-2020 kienet l-eluq tal-ajruport. Għaliex hemmhekk konna nafu li b'deċiżjoni waħda konna letteralment terz tal-ekonomija tagħna konna se nagħlquh. Għaliex is-settur turistiku kemm b'mod dirett kif ukoll bis-servizzi anċillari li jaħdmu miegħu ifisser terz tal-ekonomija tagħna. Imma kienet deċiżjoni meħtieġa dakinhar biex nipproteġu s-saħħa tan-nies u allura ħadniha. U kienet deċiżjoni li damet għal medda ta' żmien ukoll għaliex nafu wkoll li anke meta mbagħad kellna l-ftuħ mill-ġdid tal-ajruport kellek numru ta' restrizzjonijiet illi xorta waħda s-settur turistiku kien impattat. Imma xabilna ma qadniex ċassi u hemmhekk ukoll li fil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika konna nidejna l-iskema tal-vouchers għal skema mbagħad għamilna tnej. Ma kellniex elezzjoni dakinhar imma xorta tajnihom il-vouchers għax nemmnu li nappoġġjaw in-nies. Żewġ skemi ta' vouchers ta' 100 euro l-wieħed dak kien f'Ġunju. U mbagħad imur ftit lura l-Marzu tal-2020 kien prinċipalment għall-bidu li d-diskussjoni dwar il-weight supplement kienet ġiet maqbuda mas-settur li jirrappreżenta l-ospitalità u kienu qalulna niftakar il-kliem ċar. Qalulna aħna letteralment il-klijentela tagħna b'dik id-deċiżjoni spiċċat. U allura hemmhekk ukoll li tfassal il-weight supplement li mbagħad ikkonfermajnieh fl-24 ta' Marzu tal-2020 u meta llum titkellem ma' kull settur tan-negozju tagħna jgħidlek li l-weight supplement kien l-iktar għodda importanti sabiex salvajna n-negozji, sabiex salvajna l-impjiegi. U sabiex flok immaterializzat bassir ta' aktar minn 50,000 persuna qiegħda li kellna fil-bidu tal-2020. Illum għandna l-anqas rata ta' qatt li qatt kellu pajjiżna fl-istorja tiegħu. Għandna l-aktar nies illi qed jipparteċipaw fis-suq tax-xogħol li qatt kellna fl-istorja ta' pajjiżna u r-rata ta' tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna hija dik li l-Kummissjoni Ewropea qiegħda tbassar li tkun l-aqwa waħda fost l-Istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea. Imma dan wasalna liħ mhux b'kombinazzjoni, imma lix waqt pandemija konsistentement bqajna ninvestu fin-nies, investejna fin-negozji. Meta tajna l-vouchers rajna li jkun hemm cash injection fl-ekonomija biex nistimulaw il-konsum ukoll. U dak kienu dejjem il-prinċipji illi ħdimna dwarhom. Issa fil-manifest elettorali għandna 35 miżura li huma targeted speċifikatament għas-settur turistiku. Hawnhekk ħansemmi 5 minnhom imma nistedinkom taqrawhom fil-manifest jiffurmaw parti mill-1000 proposta tal-manifest. Għandna l-ewwel waħda hija dik illi se nkunu qed nagħtu inċentiv ta' taxxa jiġifieri traħħis tat-taxxa lil dawk l-operaturi ta' stabbilimenti tat-turiżmu illi jagħmlu jew rinnovazzjoni tal-premises tagħhom jew jagħmlu investiment fl-istabbiliment tagħhom. Hemmhekk se nkunu qed nitkellmu dwar traħħis ta' 30% tal-ispiża, jiġifieri jekk inti infaq tal-argument 100,000 euro f'dik l-ispiża ta' rinnovar, se tkun qed tingħata tax credit ta' 30,000 euro. Dik hija miżura saħħitha ħafna. U dan se jkun qed jgħod għal dak li joffru naturalment akkomodazzjoni turistika. It-tieni proposta illi narawha fil-kuntest partikolari tal-lum rilevanti hija dik li se nkunu qed ngħinu bi skemi lill-settur tat-turiżmu biex jilqa' għax-shoulder months. Jiġifieri inti shoulder months huma dak ix-xhur fis-sena fejn b'mod naturali t-turiżmu ikun fl-anqas punt b'saħħtu tiegħu. Di rajnija waqt il-pandemija, kienet xi ħaġa li tallimniha waqt il-pandemija li kruċjali li f'dak il-shoulder months jew f'dak ix-xhur li jkunu normalment assoċjati ma' wasliet anqas tat-turiżmu nagħtu dak l-inċentivi biex kemm jista' jkun nattiraw turisti lejn pajjiżna. Imbagħad il-tielet proposta b'saħħitha qegħdin hawnhekk f'San Pawl il-Baħar li għandu wkoll ir-realtajiet tiegħu
irridu naħdmu bis-saħħa biex insaħħu s-settur turistiku kemm fil-Qawra, kemm hawnhekk Buġibba kif ukoll ix-Xemxija. U l-proġett tal-pjazza ta' San Pawl ta' Buġibba se nagħtuh priorità. Imma mbagħad lil mill-parti turistika rridu naraw ukoll ir-realtajiet partikolari tal-lokalitajiet. Jekk qed nitkellmu fuq San Pawl, għandu realtà partikolari wkoll u dik se nkunu qegħdin naħdmu biex flimkien mal-investiment fil-lat turistiku hemmhekk ukoll nagħmlu dak kollu li huwa meħtieġ sabiex dik ir-realtà li jgħixu fiha ir-residenti ta' San Pawl il-Baħar nindirizzawha ukoll. Imbagħad ir-raba' proposta hija dik li tittoħodna lej is-sajf li aħna mdorrijin bih. U se jkollna sajf kif aħna mdorrijin bih b'mod tradizzjonali. U hemmhekk is-settur kulturali għandu rwol importanti ħafna. Nifhmu wkoll li s-settur kulturali kien wieħed minn dawk l-aktar impattati waqt il-pandemija. U x'irridu naraw allura? Li issa f'dan is-sajf ta' normalità u normalità sħiħa, irridu naraw li s-settur kulturali ikollu rwol ċentrali. U dak irridu naraw ukoll hemmhekk ir-rwol ta' l-MTA li mhux tikkompeti ma' dan is-settur imma li tinċentiva u tappoġġja lil dan is-settur sabiex jagħti kontribut ewlieni tiegħu lis-sajf tradizzjonali tagħna kif nagħmluh. Nemmen ħafna fil-komunità artistika lokali u nemmen għaliex rajna kemm verament hija komunità li toffri prodott eċċezzjonali. Imbagħad irridu naraw ukoll waħda mill-proposti minn dak il-35 proposta l għandna fil-manifest li aktar lokalitajiet jiġu inċentivati biex ikunu jistgħu jattiraw iżjed turiżmu. Tinsemmi fost oħrajn lil Għawdex, nemmen li Għawdex jista' jipprovdi prodott uniku għal dak li huwa s-settur tat-turiżmu. Insemmi wkoll in-nofsinhar ta' Malta kif ukoll il-Belt Valletta. Imbagħad hemm forsi min qiegħed iwassal sens taqtih il-qalb illi s-settur turistiku se jdum ix-xhur jekk mhux saħansitra is-snin biex jirkupra. Dik l-istess nies kienu jgħidulna wkoll għall-ekonomija ta' pajjiżna, kienu jgħidulna issa l-ekonomija tal-pajjiż wara l-pandemija ddum biex tirkupra is-snin. U niftakar it-tbassir li kellna fil-bidu, l-ewwel kien jgħid li se jkollna medda ta' snin sabiex jirkupra, u mbagħad it-tbassir beda jnaqqas u jgħidu se tirkupraw qabel u llum urejna illi l-Kummissjoni Ewropea se tagħtina qed tbassar li pajjiżna ikun dak li jkollu l-akbar tkabbir ekonomiku. Wasalna hemm għax qatt ma qtajna qalbna, qatt ma qtajna qalb in-nies, imma dejjem tajna l-fiduċja u l-kuraġġ lin-nies. U hekk se nagħmlu wkoll lis-settur turistiku kollu. Se naħdmu kemm nifilħu biex naraw is-settur turistiku tagħna jirkupra kemm jista' jkun malajr, tajt wiegħda li se jkollna rebbija b'saħħitha u li jkollna sajf b'saħħtu ħafna ta' turiżmu. U bl-istess mod li kont it-tarka tal-ħaddiema kollha, anzi tal-poplu kollu waqt il-pandemija, jekk tatuni l-fiduċja tagħkom fis-26 ta' Marzu se nibqa' naħdem kemm niflaħ biex nibqa' nkun it-tarka ta' kull settur ekonomiku tal-pajjiż kif ukoll tal-poplu kollu b'mod ġenerali. Grazzi Prim Ministru, u intrinsikament maqut ma dalijiet jgħid il-Prim Ministru fuq it-turizmu għand imprenditur fid-dinja tal-catering. Issa jekk it-turizmu ntlaqat mela l-catering, x'nistgħu ngħidu fuq. Tiziano, kemm ilkom f'din l-industrija u kif kienu l-aħħar sentej għalikom? Nsellimlek, aħna f'din l-industrija għandna il-fuq minn 72 sena, aħna niġu t-tielet ġenerazzjoni, u ovvjament qed nibqgħu nimxu fuq il-passi biex intejbu u nkabru fuq li ħallew il-ġenerazzjoni ta' qabilna. Kif kulħadd jaf il-pandemija il-catering laqtitu bil-kbir. Fejn kif nafu nibdew punt kruċjali t-tiġijiet. Fejn għandek il-kopji qed jippreparaw, ikun ilhom minn snin twal jippreparaw sabiex dik il-ġurnata tat-tieġ toħorġilhom kemm jista' jkun perfetta u ovvjament jitnefqu l-flus. Allura ridna nsibu dak il-bilanċ bejn sakemm tgħaddi l-pandemija iċaqalqu d-dati, immorru għal dati ġodda, sakemm isibu s-suppliers kollha id-data li jixtiequ.
allura kienet naqra daqsxejn kif tgħid Ta' ta' diffikultà, problemi, diffikultà. Allura aħna fil-pandemija rajna problemi. Però aħna ma qtajniex qalbna. Għaliex jekk nieħdu eżempju il-weight supplement fejn kien għalina essenzjali ħafna u għena ħafna biex aħna nkunu nistgħu nżommu l-impjegati kollha magħna. Aħna l-impjegati tagħna huma strumentali għalina, speċjalment fis-settur tagħna, allura wieħed irid iżomm l-impjegati kemm jista' jkun miegħu u bil-weight supplement aħna stajna nagħmlu dan. Apparti minn hekk ukoll kellna għajnuna wkoll fuq il-kontijiet tad-dawlu l-ilma li dawn huma essenzjali wkoll. Fejn ukoll kien hemm għajnuna fuq il-kirijiet ukoll. Biex aħna stajna ovvjament nibqgħu iktar tranquilli u nibqgħu naħdmu n-negozju u naraw mal-individwu kif sa nimxu fejn jitlu attivitajiet. Mingħajr dawn l-inċentivi, x'kontu tagħmlu Tiziano? Sadattant, tifhem, konna naraw kif sa nibbilanċjaw ix-xogħol, kif sa naħdmu, imbassru għal-futur, naħsbux il-pandemija qed nipprovaw kemm jista' jkun kif ħendiljanija tajba li tgħaddi, u ovvjament issa minn is-salem naqbdu t-triq għal-normalità mal-klijenti tagħna biex is-settur kif dejna ngħidu li jimxi l-qudiem. U kif qalu kol il-Prim Ministru, it-triq għal-normalità, qegħdin kważi fin-normalità rridu nkomplu naħdmu b'dak il-mod. Però naf li qrajt ukoll il-manifest tal-Partit Laburista. X'derlek mill-inċentivi fis-settur tagħkom? Inċentivi tajbin ħafna, speċjalment it-tnaqqis fit-taxxi. Li lilna ħatejna nagħmlu kuraġġ iktar biex nikbru u ninvestu. It-tnaqqis fil-corporate tax qed nifhem minn 35% u 25%. Eżatt. Ukoll tal-impjeg li ħakun hemm l-għajnuna tan-nisa minn 40 sena il fuq. Li nemmen li hemm ħafna nisa validi li jistgħu wkoll ikunu ta' kontribut f'dan is-settur tagħna. U minn hawnhekk jiena nixtieq nirringrazzja l-Prim Ministru talli lilna għena biex is-setturi tagħna jibqgħu jissaħħu nimxu l-qudiem. Grazzi ħafna Tiziano Kassar tal-li kont magħna. Ħanaddu għat-tieni intervent ta' kandidat tal-Partit Laburista insellem lil Anton Refalo. Fidejk, Anton. Insellmilkom, insellem mod speċjali l-Prim Ministru mill-gżira sabiħa ta' Għawdex illi huwa tant iħobb. Għannom tal-Awċin kollha Malta flimkien. Dan naħseb huwa messaġġ f'saħħtu u ċar. Flimkien mal-Prim Ministru Robert Abela, mal-Kabinett, mal-Grupp Parlamentari, mal-kandidati magħkom u mal-poplu kollu ta' rida tajba sabiex nerġgħu aħna neliġu lill-Prim Ministru ta' pajjiżna Robert Abela mandat sabiex jmexxi l-pajjiżna għal 5 snin li ġejjin. Ħdimna fl-modi, ġibna ħafna suċċessi għal pajjiżna u hekk sejrin komplu nagħmlu. Għalina il-familji Għawċin u Maltin sejrin jkomplu jkunu ċentru ta' dak kollu li nagħmlu. Prim Ministru kien ta' onur kbir, kien ta' privileġġ kbir għalija iservejt taħtek l-ewwel kabinett tiegħek. Tallimt ħafna, naf u sirt naf kemm huwa qalbek l-interess tal-poplu Malti u l-interess tal-poplu Għawċi. Ħaddieħor, ħaqqas irid jgħid illi hu Malti u int taħdem il-ħin kollu, taħdem magħna għal ġid ta' dawn il-Gżejjer. Grazzi, Prim Ministru, għalija, għall-Għawċin, għall-Maltin kollha ta' rita tajba. Għandna manifest illi appena titħabbar il-riżultat tal-elezzjoni, proposta, nibdew nħadmuha mill-qoddim għax dawn ma fattibbli għamilna l-costings tagħhom u nkomplu għaddejjin għal ġid ta' pajjiżna. Insemmi l-ewwel il-Għawdex illi ġej minnu tant inħobb. Dan il-gvern, speċjalment taħt il-Prim Ministru Robert Abela, għamlu mutur ekonomiku ta' pajjiżna. Dawk bib, illi qabel kienu jgħidu li Għawdex huwa tagħhom u għandhom il-privileġġ li jagħmlu jridu f'Għawdex. Qatt ma għamlu xejn ġol Gżira Għawċija. Lil-Għawdex kienu jaraw peace fuq Malta. Sempliċement fil-qasam tas-saħħa niftakar jien.
kienu jġibu il-makkinarju użat f'Malta wara jispiċċa u jitfgħu ġa Għawdex. Melli beda CCU, il-monitors ma xtrawx mill-Gvern Nazzjonalista, imma xtraw minn grupp ta' volontieri Għawċin. Dawn għalihom Għawdex huwa s-Cinderella ta' Malta. Taħtna, taħt it-mexxija ta' Roberta Bela, Għawdex huwa l-mutur li jsejjer jmexxi il-dawn il-pajjiżna. X'ma għamilx Roberta Bela f'Għawdex? Fiber optic cable, fast ferry service, għajranġa l-Malta ma sal-forn. Għanamlu l-Għawdex carbon neutral u ħafna miżuri tajbin għal-Għawdex. Imbagħad m'għandhomx għal-qasam tiegħi tal-video site. Bin-negozjati tiegħu ġab mhux inqas lis-settur tal-bidja tas-sajt u tar-raħala 191,000 euro għal 7 snin dan il-bniedem. Konna mas-sajjieda, konna mar-raħala, konna mal-bdiewa tagħna. Fi żmien il-pandemija ħdimna ma' xulxin lill-bdiewa tagħna, lir-raħala tagħna. Tajnihom mhux inqas minn 12 miljun u nofs għajnuna tal-pandemija. Lis-sajjieda tajnihom 2 miljuni. Dejjem immur fuq dan il-bniedem u qatt ma qal le biex dan is-settur jimxi bil-qoddim. Għalhekk Prim Ministru, meritx indum, imma rrid ngħidlek grazzi mill-qalb tal-ġid kollu li qed tagħmel għall-poplu Malti u Għawċi. U l-poplu Għawċi u Malti se jafulek fis-26 ta' Marzu għal issejjer jagħtik l-ewwel rebħa elettorali. Grazzi Prim Ministru. Grazzi l-kandidat Anton Refalo, grazzi ħafna ta' dan il-messaġġ. Ġejka Zoppardi, taħdem fis-soċjal. Kif nista' ma nsaqsikx kemm għenu l-setturi soċjali il-miżuri li jittieħdu mill-Gvern ta' Roberta Bela fl-aħħar sentejn? Ħadmu għax naqsu in-nies meqjusin foqra u naqset b'aktar minn nofs il-waiting list tal-akkomodazzjoni soċjali. Ġu naħseb illi dawn l-aħħar sentejn ħadmu u ħadmu tajjeb ħafna dawk il-miżuri. Jiena li għall-politika soċjali dejjem kienet spalla li meta tkun fissija tal-bżonn isserraħ fuqha, però mbagħad timxi l-qudiem, tħallik timxi l-qudiem, tippermettilek li timxi l-qudiem. U tisma' nies normalment daw kunu ġejjin daw kunu jgħixu ħajja komda għaliex donnu jagħtu x'jifhem, jagħtu l-wieħed x'jifhem illi hawn min jaspira jixtieq illi jittallab, jiddependi fuq l-istat. Jiena fix-xogħol tiegħi ma niltaqax magħhom dawn in-nies, jiena qatt ma ltqajt ma' xi ħadd illi joħlom illi jiddependi fuq l-istat. Niltaqa' ma' nies illi f'ċirkostanza diffiċli ikollhom bżonn l-għajnuna, ikunu jixtiequ l-għajnuna, imma jaspiraw illi jimxu l-qudiem, illi jfendu rashom. U tuħu gost tisma' kont tisma' n-nars, kont tisma' l-Prim Ministru jitkellmu fuq żidiet fil-pensjoni, żidiet fil-work benefits, kollu ma tajbin u kollu ma importanti ħafna. Però naħseb li jekk hemm ċertifikat għal dan il-gvern fil-qasam soċjali huwa li fil-waqt li l-ammont li jiġi investit f'benefiċċji soċjali, f'għajnuniet soċjali żdied għal ammonti aktar minn kull żmien, l-ogħla ammont li qatt tintefa' fuq benefiċċji soċjali, in-nies li l-ammont ta' nies li jiddependu minn dik l-għajnuna naqset. U dak allura jfisser li dawk in-nies imxew il-qudiem, ifisser li dak fih innifsu huwa rakkont ta' mobilità soċjali. Jiena ġej mill-qasam tal-akkomodazzjoni. Naħseb li dal-metodu f'dak is-settur ħaddimnieh fid-der. Niftakar pereżempju snin ilu meta waqqafna, meta introduċejna anzi il-benefiċċju tal-kera, da minn sussidju li kien jingħata biex familja li qiegħda fil-kera tkampa mal-kera. Sar benefiċċju li jinħadem mod l-ammont li jingħata llum ifisser li familja mhux biss jirnexxiela tiflaħ il-kera li hu dovut li jiġi mħallas minnha, imma wkoll
wara li titħallas il-kera jibqa' ammont deċenti biex tgħix ħajja ta' kwalità. U naħseb illi dak għandu jkun lan li għalih issir il-politika soċjali. Nsemmi pereżempju, żgur qed tarawhom, imbena il-housing soċjali wara tant snin imbena il-housing soċjali. 1700 appartament mhux ċajta, imma hemm 1700 appartament ġodda, imma lil il-ġebla hemm 1700 familja li issa għandhom ċans jgħixu ħajja aktar ta' kwalità, jibnu ħajja aktar stabbli. U da kollu ħa forma aktar b'saħħitha fl-aħħar sentejn. Nista' nsemmi pereżempju aktar mill housing soċjali, nista' nsemmi il-housing affordabbli. Tajna impetu biex ikonna aktar housing affordabbli. Nista' nsemmi il-self soċjali li bdejna bih fil-leġislatura, però mbagħad insemmi il-famuża equity sharing. U di famuża mhux għal xejn, famuża għax turi kif inħmiet politika soċjali li wieġbet eżatt għal bżonn għal mod kif kienet qed tinbidel is-soċjetà Maltija. Naħseb li fl-aħħar snin ma tkellimniex biżżejjed fuq kemm is-separazzjoni, it-tkissir tal-familji kien qed iwassal kien fast track għal faqar, speċjalment fejn kien hemm it-tfal. Konna qed niltaqgħu ma' realtajiet, pereżempju ta' individwu li jkollu 40 sena u fuqhom li jiġi biex ix-xidar, ikollu ftit tfaddi li jiġi biex ix-xidar iżda l-ammont li jdih il-bank, l-ammont li jisilfu l-bank ma jkunx biżżejjed biex hu jsir sitta daru. U daw kienu kostretti li jikru. Daħlet l-equity sharing u ħafna nies saru sidin ta' darhom b'dan il-mod. Issa. Ċek, nixtieq ukoll inti u tala ukoll tagħmel referenza għal miżuri soċjali li hemm fil-manifest din it-tarba. Nista' nibda mill-equity sharing, ġifieri li fl-aħħar budget u di ġa daħlet fis-seħħ l-għajnuna twessat biex issa anka nies illi għandhom minn 30 sena l fuq igawdu minn din l-għajnuna, imma bad kemm hu sabiħ tħares lejn il-manifest elettorali u tara kif l-istess għajnuna b'saħħitha li tingħata bl-equity sharing issa se tkun estiża wkoll qed jiġi propost li tiġi estiża wkoll għal żgħażagħ iżgħar minni li għandhom minn 25 sena l fuq. Dik naħseb li se tagħmel differenza kbira f'dik li affordabilità. Allura, biex nikkonkludi biex il-mistoqsija tiegħek. Meta tpoġġi dan kollu ma' żidiet fil-pensjonijiet, ma' għajnuna mill-istat il-ġenituri fit-trobbija ta' wliedhom, ma' tisħiħ tal-in-work benefit il-ħaddiema, ma' għajnuna li żgħażagħ biex isiru sidin ta' darhom, nara allura unkomplu nibnu fuq l-aħħar sentejn, nara politika soċjali illi tfittex illi tajni kulħadd jagħmel dak il-pass li jmiss fil-livell tal-għajxin. Naħseb li dak għandu jkun lan tal-politika soċjali. Grazzi ħafna Ġejka Zoppardi tal-li oġbok tkun parti mill-diskussjoni tal-panel tagħna. Wiċċ familjari mal-kampanja Malta flimkien, però ovvjament fir-rwol tiegħu ta' membru parlamentari Ewropew. Għandna intervent minn Cyrus Engever. Fidejk, Cyrus. Grazzi Luke. U grazzi lilkom il-koll hawnhekk li ġejtu tagħtu merħba sabiħ għal darb'oħra lill-Partit Laburista u lill-Prim Ministru tagħna Robert Abela. Grazzi ħafna. Jiena illum stajt ġejt hawnhekk qudiemkom biex nitkellem dwar il-kisbiet kbar li għamel dan il-partit fil-gvern matul dawn l-aħħar snin, speċjalment matul dawn l-aħħar sentejn ta' Robert Abela fejn rajna l-aktar gvern li għamel riformi sabiex jimodernizza lil pajjiżna fl-istorja kollha ta' pajjiżna. Rajna gvern illi ma waqafx jaħdem ħalli jżomm l-ekonomija tagħna mhux biss għaddejja imma tkompli tikber fl-iktar pandemija illi taċċo kbir lid-dinja kollha matul is-snin kollha li niftakru aħna. U gvern illi irnexxielu jżomm l-inqas rata ta' qatt fl-istorja ta' pajjiżna minkejja din il-pandemija matul dawn l-aħħar sentejn. Però stajt niġi hawnhekk ukoll illum nitkellem dwar il-futur għaliex konvint u ċerti li għandna futur sabiħ ħafna l-pajjiżna bil-manifest elettorali li qed iressaq dan il-partit fil-gvern. Manifest elettorali illi qiegħed iħares illi jkollna l-iktar
proposti ambientali li attrajna fl-istorja ta' pajjiżna. Manifest elettorali, l-iktar manifest elettorali soċjali fl-istorja ta' pajjiżna. L-aktar manifest elettorali li attrajt jien illi jiffoka fuq it-tfal u li jara li kollha jkollhom l-istess opportunitajiet huma u jikbru. U manifest elettorali li jifoka wkoll fuq l-anzjani. U nirringrazzja lil Narsi u lill-anzjani kollha ta' pajjiżna illi ħallewlna pajjiż tant b'saħħtu illi jista' jkollna 1000 proposta biex inħarsu l-qudiem illi ħajkomplu jbidlu il-wiċċ ta' dan il-pajjiż. Però ddeċidejt illi niġi hawnhekk illum nitkellem dwarna nfusna. Aħna minn aħna. Aħna il-moviment laburista, il-moviment soċjalista, il-moviment tax-xellugin u liberali illi jrid ikompli jbiddel lil pajjiżna. Għaliex dak li aħna, il-Prim Ministru l-ħadd li għadda fid-diskors illi għamel fuq il-fosos tal-Florjana qal illi dan il-partit twilet sabiex ibiddel, sabiex kontinwament ikompli ibiddel. U l-bieraħ meta kont qiegħed indur id-djar u ħabbat bib partikolari, fetaħ tfaj żagħżugħ ta' 20 sena illi għalli illi għalih ma tagħmilx differenza l-politika, għalih ma jagħmilx differenza min ħajkun hemm fil-gvern mis-27 ta' Marzu il-qoddim. U għalhekk xtaqt nagħmel dan il-punt illum, għaliex tagħmel differenza kbira lil min ħanażlu fis-26 ta' Marzu li ġej, tagħmel differenza għaliex iż-żewġ partiti prinċipali f'pajjiżna, it-tnejn li huma tried and tested, it-tnejn li huma nafu kif jaġixxu meta jkunu fil-gvern. U nixtieq insemmi żewġ punti partikolari. L-ewwel nett, dan huwa partit illi jiffoka fuq kulħadd, partit li jinvesti fin-nies, partit li jrid jara illi il-Maltin u l-Awċin kollha iħallsu anqas taxxi fi żmien illi ġej u qiegħed jara li dawk li jfilħu l-inqas mhux biss iħallsu inqas taxxa imma jingħataw aktar lura kif qegħdin naraw f'dawn il-ġranet biċ-ċekkijiet li qegħdin jirċievu tar-rifużjoni tat-taxxa. Minnaħa l-oħra għandek ħaddieħor illi dak li qiegħed jagħmel jwieħed huwa tax credit. Tax credit illi bażikament ħajkun jagħti innaqqas l-iktar rata ta' taxxa minn fuq min jaqla l-aktar. L-oppost ta' dak illi nemmnu fih aħna bħala soċjalisti, bħala laburisti, il-moviment tal-ħaddim illi dejjem ra kif jolli l-żgħir u jkompli jitla l-fuq. U l-aħħar nett, proposta oħra li għandna qudiemna u li turi wkoll id-differenza bejn iż-żewġ partiti. Il-proposta illi fl-ewwel mitjum ta' gvern ġdid immexxi minn Roberta Bela inwessaw u nkabru iktar is-servizzi tal-IVF illi jingħataw minn pajjiżna, servizzi illi jaraw illi dawk in-nies illi ma jaffordjawx lejn morru barra sabiex ikollhom huma wkoll l-opportunità bħala individi jew koppja sabiex jibnu l-familja tagħhom, ikunu jistgħu jagħmlu hawnhekk minn pajjiżna stess. U kunu ċerti illi matul dawn l-ewwel mitjum ta' gvern ġdid, waqt li nkunu għaddejjin bid-diskussjonijiet sabiex indaħlu din il-proposta wkoll, ħajkonna il-konservattivi f'dan il-pajjiż illi għal darb'oħra jingħaqdu sabiex jagħmlu l-bsatem fir-roti milli jirnexxielna nwessaw dan id-dritt ċivili għal kulħadd. U allura għalhekk ilqajt l-istedina tal-Prim Ministru biex matul dawn il-35 jum ta' kampanja elettorali jien ukoll nkun hawnhekk fostkom f'Malta inħabtu l-bibien u Prim Ministru ħankomplu għaddejjin għal daw id-9 jiem saħ li għadbaqa, inħabtu kull bib f'Malta għawdex, inħeġġu l-kulħadd joħroġ jivvota għaliex gvern laburista biss immexxi minn Roberta Bela jista' jibqa' jieħu l-pajjiżna l-qudiem fil-livell illi jmiss u li jixraqlu. Grazzi ħafna. Sinjur Membru Parlamentari Ewropew Cyrus Angel, grazzi ħafna Cyrus. Prim Ministru, no surprise, reġa' kellna diskussjoni interessanti oħra llum, però llum jinserta wkoll minħabba li huwa l-ħamis l-aħħar programm tawla fil-pjazza minħabba li l-ġimgħa li ġejja tkun l-aħħar ġurnata ta' kampanjar. Nixtiequk tagħti l-aħħar messaġġ lis-segwaxi tal-programm tagħna u dawk kollha li qegħdin isegwuna minn djarhom. L-ewwel nett nibda bi grazzi lilek Luke u lit-tim kollu tiegħek tal-ħidma kbira tagħkom. Xi ħaġa li vera nammira fawla hija li dejjem ikolkom mistidni b'diversità tal-ħsieb, b'opinjonijiet kontrastanti, fehmiet differenti,
U jsir dibattitu li huwa importanti ħafna li jkollna fil-pajjiż, mhux dejjem taqblu fuq kollox, u l-istess fl-arena politika. Mhux dejjem naqblu fuq kollox, imma kemm huwa importanti li jkollok il-ħsieb ħieles li niddibattu l-idejat anka fil-kuntest ta' partiti politiċi li jkollhom il-fehmiet tagħhom u l-proposti tagħhom u x'qegħdin naraw għal pajjiżna u min għandu l-aqwa viżjoni biex jista' jmexxi il-pajjiż il-qudiem. Għalhekk l-importanza ta' dan id-dialogu. Qed nitkellmu dwar xi qed nitkellmu li niddialogaw. Imma mbagħad daqskemm huwa importanti li tiddialoga jekk trid li tmexxi il-qudiem u tiddeċiedi dwar il-futur ta' pajjiżek, tiddeċiedi dwaru. U waħda mill-aqwa għodot li għandu kull wieħed u waħda minna, jekk mhux saħansitra l-aqwa għodda tad-deċiżjoni fit-tfassil tal-futur ta' pajjiżna huwa l-vot. F'kull soċjetà demokratika l-vot huwa l-premturija tad-demokrazija. L-għodda li għandek biex tifformula il-futur ta' tfal tagħna, il-futur tiegħek stess, il-futur tal-anzjani tagħna wkoll, il-futur ta' fejn irridu naraw il-pajjiż sejjer. U nifhem ukoll li ħafna minnkom diġà ġabru il-vot tagħhom għad hemm oħrajn li m'għadhomx. Għadhom ma ġabruhx. Fadal ftit jiem biex jistgħu jinġabru id-dokumenti tal-vot mill-ases u għaliex l-importanza li dak li jkun jiġbor il-vot tiegħu. Għaliex kull wieħed u waħda minna għandu d-dover li jkollu sem fit-tmexxija ta' pajjiżna u f'direzzjoni senatu għal-futur. Nifhem ukoll imma li hemm min għandu weġat, min għandu weġat personali. Jista' jkun li ma smajniex biżżejjed, jew smajna u ma tajniex soluzzjonijiet, anka meta dak is-soluzzjonijiet kienu meritati. Fejn hemm soluzzjonijiet li huma ġustifikati, ibqgħu ersqu lejna ħansibu is-soluzzjonijiet, imma li tibqa' d-dar mhix is-soluzzjoni. U għalhekk l-appell tiegħi huwa biex kulħadd jiġbor il-vot. Fil-jiem li fadal ejja ħanibqgħu nitkellmu, nisimgħu u nagħtuhom is-soluzzjonijiet. Kull fejn huwa meritat li jingħataw soluzzjonijiet se jkunu qegħdin jingħataw. Avviċinaw lili, lill-Lidja, lill-kandidati kollha din ninżlu man-nies nitkellmu fl-bliet fl-irħula. Imma lek din l-importanza. Għandna manifest ta' 1000 proposta illi rridu naħdmu biex nagħmluhom 1000 kisba għal pajjiżna. U għalhekk illi nixtieqkom tgħinuni nwassal dan il-messaġġ. Jien dejjem emment li l-aħna akbar mill-jiena. Jien waħdi ma jien xejn. U għalhekk li għandi bżonnkom biex iwasslu dan il-messaġġ tal-importanza li fis-26 ta' Marzu kulħadd jagħti id-deċiżjoni tiegħu favur li dan il-pajjiż jibqa' miex il-qudiem. Ħadd ieħor diġà qalilna illi se jkun qed jinterpreta lil dawk kollha li jiddeċiedu li jibqgħu id-dar bħala vot favur il-politika tiegħu. Il-politika li tirreżisti kull riforma, semma Sajris issa. Aħna diġà tajna impenn lil dak il-koppji kollha li jixtiequ isiru ġenituri illi sa mid-ġurnata mill-bidu tal-leġislatura nkunu daħħalna fis-seħħ ir-riformi kollha marbuta mal-proċess tal-IVF biex niffaċilitaw il-proċess li bis-saħħa tiegħu jistgħu jsiru ġenituri. Ejnuni sabiex inkun nistgħu nwettaq dik il-weda u naraw koppji li ma jistgħux isiru ġenituri biex jistgħu jsiru ġenituri. U għalhekk fis-26 ta' Marzu għandna jum importanti għax huwa pass kruċjali lejn ġejjieni isbaħ għal pajjiżna. Imma dak l-1000 proposta li tkellimna dwarhom jibqgħu biss 1000 proposta jekk intom ma tagħtuhomx is-siġil ta' approvazzjoni tagħkom f'dan il-jum tant importanti għal pajjiżna. U għalhekk ukoll id-deċiżjoni tas-26 ta' Marzu hija jekk anke f'dal mument partikolari ta' tensjonijiet madwar l-Ewropa tridux illi jibqa' jmexxi moviment li wara li aktar anke fl-aktar mumenti diffiċli dejjem kien hemm wara n-nies. Aħna maħniex il-moviment li jgħid illi jekk jolew il-prezzijiet tal-enerġija barra jolew Malta wkoll. Aħna wedna stabbilità fil-prezzijiet tal-enerġija, fil-prezzijiet tal-petrol, diesel, gas u tad-dawl umana tafu fejn qegħdin. U
U għalhekk ħbib tiegħi ejja ħalli l-ħolma li għandna ta' Malta flimkien inkunu aħna flimkien li wettquha realtà sabiex dawk l-1000 proposta isiru 1000 kisba sabiħa għal pajjiżna din irridu nagħmluha flimkien hekk kif ħdimna flimkien f'dal aħħar xhur ta' pandemija u rejna kemm meta naħdmu flimkien nistgħu nkunu ta' suċċess għal pajjiżna hekk irridu nibqgħu naħdmu flimkien. Flimkien poplu wieħed unit maqut b'messaġġ wieħed ta' pożittività sabiex nibqgħu immexxu l qudiem lil dan il-pajjiż li tant inħobbu. Grazzi ħafna Prim Ministru. Ippermettuli nirringrazzja lil daw kollha li għamlu dal-programm possibbli, lil Maruska, lil Joe, lil John, lil Jason Busuttil, Joseph Mifsud, Jason Parnis. Grazzi kbira lil George Azzopardi, il-CEO tal-Partit Laburista li dejjem hemm f'dal-programm u grazzi Prim Ministru nistax ngħid lilek tal-fiduċja li kellek fawla. Sinjuri, il-Prim Ministru ta' Malta u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Aħna nkunu magħkom bil-programm normali ġimgħa oħra il-komplement tal-lejli tajjeb u grazzi. Għal sita negozju, il-jum jibda minn kmini u jkompli sat-tarz. Jaħdem, jirsisti, joħloq, jaqla lejxin għalih, għal-familja. Joffri opportunità l-ħaddima tiegħu. Ġi tal-Malta u għawdex. Għal sita negozju, xejn ma jagħmlulu differenza l-battibekki bejn il-politiċi. X'aktarx idejquh. Iżda, tagħmillu differenza kbira min se jkun qed jieħu d-deċiżjonijiet li jiddeterminaw il-futur. Jekk ikompli jikber, tagħmillu differenza jekk min imexxi jifhmux. In-negozji jeħtieġu tmexxija li fil-mument tal-prova issostnihom.
iridu min ikompli jagħmilhom kuraġġ. Jeħtieġu lil min f'pandemija nieda l-iskemi biex jinvestu iktar u mhux qatalhom qalbhom. Minenhom jibqgħu sodi biex illum iktar minn qatt qabel iridu jħarsu l-qudiem. Dan kollu Robert Abela mhux biss jemnu iżda wettqu fil-mument tal-prova.